أو معناها سالي جينيفر مفسود. Hello, Jennifer. Hi, Jennifer. Hi. All right. Tarta tal-lewz. Palissa mux għat naħdem, għat nħu sabatikil, u deċidejt namiftin zmin id-darja xaqt ma waqaf naħdem, namindu zewiċ. Nħob nsifer, nħob nara l-kultura. Kif bdejt, din il-namra, fej bdejt? Jim ma tanċ l-inqala fil-kċina, min jaf, ni kullħat jaf, li ma tanċ l-hobba, ma flajt il-mami kienet tamli n-nalfi kolli. U minnem, n-toġbu minnem, jisni bdejt n-prova namel affari differenti. N-hop n-sip riċetti u n-provu għom, ġili jġuk kajbin u ġili jġuk droma. Ma ma naqtax qalbi, neġa n-prova nara fej mort ħazin. Jena, id-dar din jenu raġel bis, u vera jħop il-ħelu. Ġifri tamillu x-tamillu, kontent. Il-gini pig tijaj nistana jidu, namel, miski d-dermu, jispi, ċitajja buħazi. Gini pig fortunato, bro. Ija. Any baking disaster, illi kellek jew reċentement, jew l-iktar wieħed li ġalek tikbi? Għal-birthday deċidejt namel lemon chiffon cake għalija. U reċetta tajlek biex ma tagħmilx dawn batteriet u put flour u baking paper. U meta għamilta kienet mimlija sabiħa raġel għadġa, wow, sabiħa, bejkja, jta' kollox tajjeb. U bat jinteqli barra sal-isfel fuq fl-ixkun, tħalli għaxi satej. Meta mgħid biex noħroġa u eħni tli minn fuq, ma stajx noħroġa bxej. Ta' spjegana daqxejn xe prezentajtin? Di torta tal-lewz, għandek għaġina ħelwa, intrita tal-lewz, għabja tal-bajt sokkor, u ċirrasa u almond flakes. Mela, qabbatna l-appetit biex indur. Alexia Aquilina. Hello, Alexia. Għandi 34, minn ħattart, għandi ġiex titfal, subien, 9 u 4, 2 dogs, nħobbhom ħafna. X'isimhom? Chloe u Chanel. Tantx inħobb noqgħod bil-qiegħda ma nagħmel xi. X'għalek tibda din il-namra biex? Intu kont żgħira kont inħobb l-interessa ruħi fil-baking kif tagħmel il-kejkijiet. Taċina inħobb ħafna l-crafts. Għadu għamet għal-bitfar dew jikbru jibdew dew jgħu għara mami għamilliek għamilliek. U jina dejjem niprofa għatmaħat kors issa. Nipreferi għamilliek għamilliek. Ekk nħobb nejta għadi għamilta jien. Persuna importanti f'ħajtek? Bitfar naħseb ta'. Bitfar. Xinu l-iktar kejk li tixtieq tagħmilu għadek ma għamilx? Iħobb ħafna daw tal-under the sea. Jo, mara. Ġili vjaġġajt, ħob t-vjaġġa, jo? Ija, ma mux taqsik it-tfalu għek, għonenħom. Tiftakar jek xie dizastru fikċina li ġrali, għek għal għedda nuxi għek? Ikolla ħafna. Darba provajt namil il-Mickey Mouse, ekket najdilu fuq. U wicċu veru ġini ikraħ, għajmin, eddejt nitara kif ġi u għek. Ma ma naqtax qalbi, nerġan iprofa. Limu l-iktar kejk illi jinti kontenta li għamil. Għasab tal proċetta t-tifel. Għalix? Kax kienet ġurnata speċjali għalih, domt kważi ġimma d-dejja namillu l-fjur, għax għamilt kollu xien, anka l-kalċi. Ma kiex ta' għamil kemma għusudu? Le, ma kiex, le. Ma daka jgħat għal-qalbi ħafna, dik kienet ġurnata speċjali għalih. Għetlet li rrit namlu jena, u rna xieni ta'. Kem domt pjana? Domt naħseb xie ġimma. Ok, mela, ħanaddu biex indu u dan il-kejk. Dana taħt almond cake u fuq għaw plain. Ġenajt. Xtaqt namel xaħġa ek, mux daqsek li jessaxet t-ġorru u dan. U għamilt sibt naqra minnem u minna fuq l-internet u għamilt dan ispeċi ta' garden. Thank you.
participant oħra, Claire Medati Stride. Fejn qoddim, fejn wara? Ti dinna xi affarijiet dwarek x'tagħmel fil-ħajja? Issa mara tad-dar kont naħdem f'bank lokali u issa mara tad-dar devota fiċċina u my free time ngħin ir-raġel ukoll xi daqsxejn fix-xogħol tiegħu. Rajt kif għamilt u għamiltula. Minhemm bdejt naħu pjaċir. Tajdi naftit milli l-iktar jew minnu l-iktar persuna importanti f'ħajtek. Ir-raġel tiegħi ovvjament. Mela aħseb fir-raġel tiegħek, all right? Waħseb f'dak il-kek li għadek ma mitlux u tixtieq tagħmlu, dejjem xaq tagħmlu. Angry Birds Cake. Angry Birds Cake, għalix? Għaxħi ħobbu, dajem jgħu, kien jgħu, ta' Angry Birds, s-sada ħarħarġ il-film u oġbu. U għal-verdet jgħu fil-fat in Oktober, daket nipjana. Pajis li tixtieq tmur iż-żur, jew inkella li ġażort fejn joġbu kelħelu tagħhom. Italja, nisbaħ mill-Italja, jien mort ġatu Times kont Zajra. Tajja, definitiv naqbel min. Ma li kell tagħhom. Ma nirbaħ l-ogħal. U għandek xi ħelu partikolari? Almonds u cinnamon rolls. Mill-ħames case li qed li għamilt issa. Li ma naħseb għandek għandi risposta hawnhekk naħseb ma qed insaqsik li ma wieħed. Dan iktar li għadhom it's pink, it's with flowers, kif dejjem xtaqt. Issa li għamilt dejjem on a request. Minions, but forsi fil-miliet, tema tal-miliet. Tajdinna hemm iktar fuq ġifieri l-flavors li inti għażilt, kemm fih layers? Five layers. Okay. Alternating between a chocolate and an orange cake. U chocolate garage in between and covered in it. Sibt diffikulta biex to layer the cake and to frost it? Tamili to layer to cover it. Habba li it's a double barrel cake, it's a high cake. It's easy to have cracks u pigi biex ġibu flawless, ġifiri, that was the challenge. Għamilt, to be honest, a whole week making flowers, different colors, nimmixja l-colors unara xie ġobni. Dejt bi red roses, but the more I got to pink, u viola, bidew jaġobni għat naħseb dak il-kulur l-aħjar li namel. U dusting li għamil? Pink cluster dust u għam il-gold. Rajtu li l-gold ma l-mild colors, ma soft colors, jaqla iktar. Mela, dan huwa l-moment fej. Da jaġob, zur ġow. Tiġik. Tiqa. Bil-law, so. Imiss issa lill-Patricia Buġejja. Wow! Mela, Patricia, tajdi naftit fuqek, kemm għandek żmien? Għandha 57 f'Oktober, mara tad-dar, għandi erba' titfal u nanna ta' tnejn. U xi tħobb tagħmel barra minn barra dan il-kejkiet sbieħ ħafna? Gatwas. X'għelek tibda hekk? Tiddekora l-cakes u taħdem fiċċina tiegħek u hekk tippreparaha. Nagħmel il-cakes għat-tfal u għar-raġel għax ikunu qed wieħed ukoll. Dan għalih kien jew? Le. Jiena l-papa kien dilettant ħafna tal-cake. X'tgħidi dwar il-cake tiegħek? X'aspirak? Kif pjanajtu? Biss qegħdin fis-sajf u x'inhu l-iżmin. L-aħjar u tagħmel it-tema tal-baħar. Flavors għandi l-orange, il-cake tal-orange. Okej. U għamiltu bit-tlet kuluri ġewwa. Tajjeb ħafna. Xi pajjiż hekk li jispirak għal xi biċċa ħelu tajba hekk. L-Italja. Hemmhekk naqbel għana bil. L-Italja. U għaliex l-Italja ma x'doqt hemmhekk. Minn kollox. L-iktar ħaġa tajba li inti doqt. Bħala ħellu għandhom il-kassata siċiljana u l-kannuni.
Patricia, tajdinna min il-iktar persona importanti fil-ħajja tiegħek? Ir-raġel. Ir-raġel. Mela ħseb fir-raġel, issa jekk ikolli ngħidlek. Għandek iċ-ċans li taħmilu dan il-kejk partikolari. Għalih, dedikata għalih, x'taħmilu? Il-kejk nagħmilu lu tortella. Tortella? U tiżjien l-aħħar li għamiltlu għoġbu ħafna għamiltlu mag tal-birra. Mag, għamilt il-mag inti? Il-mag għahet għal-kajk kien. Il-moment li tiġi biex, meta jiġi biex jinqasam il-xitħos, għajli l-verita, xitħos? Jid dispjaċi qisu naqra, ma fl-istessini kollok seba mid-ġen ħata għax toma ġiri kajk. Issa, xaħġa proud li għamilt inti fħajdi. Kajk tal-żajħ, tal-neputi. Tal-neputi. Fiex kien jikonsisti? Għamiltulu tritajja kejk u kien tal-Bugs Band għax kien jħobbom ħafna. Naddu biex. Naqsmu kejk? Naqsmu, ma nixtieqx. Dik għamilta bidejk ukoll? Li kelli forma. Kelli forma tagħha. U mbagħad qed tiegħek l-kuluri. Ma nasa l-netti li nawdi. Wow. Right. Hello, Natalie. Hello. Kedin naqa xej dwarek, xtaħmel fil-ħajja. Mela, jena Natalie, mizzawġ għandi ġiċċit fal-żaj, u ma d-dinja tijaj. Ħafna mill-affarijiet li nagħmel għalihom, u għal-ħbib tagħna, għal-liema. Nagħlem gradwata mezzu fiziks, però qed nagħlem xjenza bħalissa u anke xiftit music ukoll flaxija. Insomma, ħajti hija pratikament it-tfal u x-xogħol. Eżatt, eżatt, biżi. Il-passjoni tiegħek? Ara jiena baking jisni li hekk nesperimenta naqra dal-aħħar 7 snin, 8 snin hekk dejjem nipprova riċetti u hekk. U tant nara xi ħaġa hekk li tista' tqassam man-nies biha mhux bħalli kelfim. Hekk dik il-ħaġa ta' biċċa kejk u naqra te hekk hija. Ek, comfort, xaħġa li tu għost ħafna tamela. Jena l-inqas dak li jfisser baking għalik. Natalie, tajdinna minni jew minnu l-iktar persuna importanti għalik. Naħseb hija r-raġel u t-tfal ħajt id-dur magħhom. Għandek iċ-ċans illi tagħmel kejk għar-raġel illi qatt għamiltlu, imma dejjem xtaqt illi kollok iċ-ċans tagħmilhulu u anki għat-tfal x'ikun. Naħseb għar-raġel nagħmel kejk forma ta' karozza b'xi mod. Għax iħobb ħafna l-karozzi imma s'issa qatt m'għamiltlu kejk forma ta' karozza. U għat-tfal, skont id-daqqa tal-moment, bħalissa qegħdin id-daqqa ta' Paw Patrol hekk il-verità, allura nixtieq xi darba fil-futur forsi għall-birthdays tagħhom. Nagħmilhom xi kejk ta' Paw Patrol għax fissatu fuq. Diżastru, niftakar darba li konna għandna kemm morna noqogħdu fid-dar il-ġdida kelli forn li kull ma kellu maximum u minimum biss. U biex nippruvah qed ħa nagħmel is-simn il-kejk għall-birthday tal-mami għax il-birthday taħha biċċin light u qed ħa nagħmilha simn il-kejk u ġi maħruq minn barra ġifieri għax minimum u maximum biss kellu tal-kontrol. L-ewwel u l-aħħar li għamilt kejk fih, ma naħseb kif qed mill-ikbar diżastru. X'inhu l-iktar kejk illi inti vera proud bih. Kont għamil darba chocolate cake niftakar li kien imżejjen qisu mużajk mad-dawra u kellu disin qisu fjuri ta' ċikulata fil-witch. Sabeħ mill-li neqpa niftakar. U niftakar kol kont għamilt biex sugar paste ma għal-ħabib tagħna li kien ordna qassis u talabni nagħmlu l-cake topper. Tgħidilna fuq il-cake li proprjeti. Mela, dan huwa chocolate cake għandu filling ta' milk chocolate ganache, miksi bil-buttercream, iġri perfekt huwa ta' dark chocolate ganache. Mbagħad fil-witch għamilt il-macarons mimlin ukoll bil-milk chocolate ganache u fin-nofs hemm homemade ħalwa ta' tork forma ta' qalb. Mela ħanibdew sakemm tistenna. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you.
sissa lil Noel Paris. Għandi 40 sena, ħadem bħala bankier. Bħala hobby jisinsifer, mwurnom ukoll. Tajdinna kif bdiet din in-namra, din il-passjoni? Meta kont żgħir kont jemna nanna tiegħi. Għandi 7 years, se kdejn fuq il-banketta ħdejk, għandi jemna nara ta' merħelux kienet taf tibbejka tajjeb, ġifieri. She was a good baker. X'tiftakar milli kienet taħmi? Kollox ta' kienet tagħmel għandna kejkiet tal-lews, figolli, kejkiet tal-krema, pereżempju trifle, Maltese trifle tagħha veru tajjeb, ġifieri. U bqajt nagħmlu jien l-istess, ġifieri. Dik xi ħaġa li baqgħet fil-familja fim. U għandek riċetti tagħha? Għandi. Imma jaspeċ jiena nżommhom f'moħħi biex qegħdin miktub ilha. Jiena riċetta ma nżomm kollox jo moħħi. Post li inti żort barra minn Malta. Fej doqt kejk jew ċaħelu vera tajba u li żgur terġa' tmur biex idduq lilha. Ara bħala post, mort ħafna postijiet, però bħala l-ikel għalija l-Italja, bil-qasset tal siċiljana. Jien dik fejn ara, inta ħaġa favorita tiegħi. Ara kejk. Unħobna mela ħafna. Unħobna mela ħafna ġifieri u jfaħruni ħafna li għaspeċi xi ġifieri tiġi tajba. Għalek xaqt nġi f'dal program biex forsi l-ġaġi sejdu li huma speċi nis-professjonali. Tħob t-preparaw kol? Ija, tħob t-preparaw ħafna. Għidik importanti ħafna, s-nafti speċina. Tħob t-professjona f'il-presentation kol? Naka presentation, tħob għodda xe t-tefem. Nħos n-imbati tħafi ħagġi fil-kultant, imma nħot n-prova. Mela, tajdi naftit fuq il- kejk li prezentajtilna. Kif għamiltu ġifiri? Minn xi konsisti? Mela, huwa bażi ta' gallettini, butir, pekin nuts u cocoa powder. Ok. Right? Mbagħad hemm lejer ta' karamel li jsir bil-butir, zokkor u condensed milk fuq in-nar. Mbagħad hemm il-chocolate ganache fuq, lejer of chocolate ganache, bananas u l-double cream u decoration. Wasal il-moment illi. Kif għandu? Għawmana lil-Dajan Aquilina. Hello, Dajan. Bħis simbolizzaw xaħġa? Dokki, sejħulom polka dots. Ok. Fil-fat nġewa u kolli dinek. All right, mena għanna għabatna kurzita jissa. Għal-meta naqsmuf. Tajd il-naftit dwarek? Mela, bħama ta' fu jisimni Dajen, zewġa, għandi tifla ta' dawet minn xu jissa. Xħajrek tibda cake decorating, jek jow? Fimni, minn dejjem kelli dat tip ta' dana. Bara, l-iskola kelli home economics, ġiviri għamit 5 snin bih, għallu jisni għajta d-dejja tipo kejkiet, t-tisil, dejjem nissegwi l-internet, naċi reċetta niprovaħħa. Persuna importanti f'ħajtek? Ovvjament ir-raġel u t-tifel issa. U li kien jkollok tagħmel xi ħaġa speċjali għalih? Għalihom hu. Xi tkun? Jiddependi hu. Eżempju qed tkellim għamudija tat-tifla għamilt kejk, għax taqt nagħmel kejk jiena personali. Tat-tifla fil-fatt kont għamilt żarbunek ġifieri tieħob l-internet għamqaw l-inter għamilt il- il-kejk fuq l-Inter, ġifieri, tista' tfuq il-futbol tal-Inter u għamilt naqa' kejk. Is-sapparti li għamilt kejk tal-Inter li żgur li kien diżastru. Bilek nagħmel id-dewwa. Kien hemm xi diżastri oħra li għamilt barra tal-. Iva. Kif qed ngħid, għamilt fimni, l-ewwel darba li għamilt il-kejk ta' Mamudija, allura meta għamilt change biex nagħmel iż-żrabe, iż-żarbun ġifieri, tani xogħol, fil-fatt għamilt żarbiet. Eżatt. X'tgħidli dwar il-kejk? X'aspirak li tagħmel il-polka dots? Eżatt.
bħal-għad għanidu bħal-għadġ kriftetta raw. Ezzet, ezzet, xasperak. Mela, u ijat lemon cake. Ok. Kif tafu minn ġewwa l-istess, bħala bil-kulur, żewġ kuluri differenti. Dak u żajt il-food gel, għaw il-food gel coloring. Tajjeb. U żejntu ġifir bi sugar paste. Bħala filling u hekk, u żajt xi filling? Filling, għaw, ovvjament il-pezzi għal lemon cake, biċċi tal-lemon. Right. Yeah, out. Oh, bite. I mean, say it. Say it. Say it. Say it. Baker's Kitchen jixtieq jirringrazzja lil The Cake Story, Fino Lifestyle, Forest Halls, importaturi ta' KitchenAid, Fairy, il-washing liquid ta' Baker's Kitchen, Lorena Bella Photography, President, Muff Her Dressing,